Ammissjoni ċara mill-Prim Ministru Joseph Muscat li l-liġi l-ġdida tal-kostruzzjoni trid tinbidel. Konferma oħra li din kienet liġi li saret bl-għaġla. Joseph Muscat għal dan meta l-ħadd filgħodu kien qed jiġi intervistat fuq ir-Radju Laburista. Fi kliemu stess, Muscat qal li hemm affarijiet x'jistgħu jikkorreġu u jiġu irranġati, fejn b'mod partikolari irrefera għall-irwol tas-Site Technical Officer u kif dan kien il-punt li l-aktar li qajjem kontroversja. Tant l-istqar li mhux il-periti biss jistgħu jkunu Site Technical Officers. Bdejna għedna li jkun perit. Issa ftaħna aktar għax rajna li hemm nies oħra li kapaċi u li lesti jitlu għar-responsabilità dik importanti, kapaċi u lesti jitlu għar-responsabilità li huma l-inġiniera, bl-istess mod l-istudenti li qed jikkwalifikaw mill-MCAS bħala BSc Construction Engineering li dawn ukoll ftaħnilu. Issa Muscat qed jgħid li l-ewwel ġie deċiż li fil-liġi l-ġdida is-Site Technical Officer għandu jkun perit. Però issa qed jgħid li jekk ikun hemm inġiniera li jħossu li huma kwalifikati biżżejjed jistgħu jidħlu bħala Site Technical Officers. Dan jista' jsir ukoll minn studenti li qed jikkwalifikaw mill-MCAS. Dan jikkuntrasta bil-kbir mal-liġi kif ġiet mibdula, għax f'din il-liġi speċifikament hemm imniżżel li s-Site Technical Officer għandu jkun perit. Fid-dawl ta' dan aktar kmieni din il-ġimgħa, il-President tal-Kamra tal-Periti qalet li hemm ħafna punti pendenti li jeħtieġu kjarifika qabel il-pubblikazzjoni tal-avviż legali. Fil-fatt il-Periti resqu set ta' 27 domanda lill-Ministru Ian Borg. Fost oħrajn, il-Kamra tal-Periti qajmet serje ta' punti relatati ma' Site Technical Officer, x'responsabiltajiet għandhom il-kontratturi u jekk il-Building Regulations Office u se jwaqqaf kull sit li jinstab mhux kompatibbli ma' dawn ir-regoli l-ġodda. L-Assoċjazzjoni tal-Iżviluppaturi Maltin, l-MDA, ikoll sqarret li din kienet liġi li saret bl-għaġla, filwaqt li sostniet li ma taqbilx li s-site managers għandhom bil-fors ikunu periti bil-warrant.